Il-Gvern diġà għandu lest pjan ta' kontingenza fl-eventwalità li l-kumpanija Arriva tagħżel li tħalli Malta. Għal dan il-Ministru ta' Trasport Joe Mizzi meta rrefera għal rapporti li deru fil-medja li kienu jgħidu li l-kumpanija Arriva kienet qed tikkonsidra li tirtira s-servizzi tagħha minn Malta. Waqt li kien qed jieħu sehem fi Breakfast News fuq One, il-Ministru Mizzi saħaq li kollox jinsab lest biex is-servizz ta' trasport pubbliku jibqa' għaddej mingħajr intoppi. Hekk kif meta nħass il-bżonn li l-bendi bassi jiġu sospiżi mit-triq, xorta waħda baqgħu jsiru l-vjaġġi li s-soltu kienu jsiru bil-bendi bassi sostna l-Ministru. Jiena kont qed mill-bidu u teġa' tajt provi li meta kien hemm il-kwistjoni tal-bendi bassi qed li hemm pjan u rajtuh. Meta qed li jibdew l-iskola qed hemm pjan u lejnieh ħadem, u l-istess, jekk aħna jiġu biex jitru l-Arriva għandna pjan. Jekk biex ma jitilqux l-Arriva jibqgħu hawnhekk, il-pjan għandna wkoll. Intant il-Ministru Joe Mizzi stqar li sabiex ikollna servizz ta' trasport effiċjenti jeħtieġ li jkun hemm bidla fir-rotot. Huwa fisser kif ir-rotot il-ġodda ta' trasport saru u ġew ippreżentati lill-kumpanija Arriva. Issa jonqos biss li jiġu implementati u għalhekk il-Ministru Mizzi qal li dan ser iseħħ fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. Jiġri is-servizzi tibqa' sejjer u hemm garanzija li jiġri s-servizzi jibqa' sejjer, però mbagħad fl-aħħar qed naslu biex is-servizz tat-trasport pubbliku jsir effiċjenti. Dil-ġimgħa. Barra minn hekk il-Ministru konferma li għaddejjin diskussjonijiet dwar it-traffiku f'ċerti toroq arterjali anke fid-dawl tal-inċident li seħ nhar it-tlieta tal-ġimgħa li għaddiet meta sfratta żiemel li wassal għal konġestjoni kbira ta' traffiku. Il-Ministru Mizzi fisser kif fid-dawl tal-istess inċident ser tiġi diskussa wkoll il-kwistjoni ta' żwiemel fit-toroq, il-ħinijiet li żwiemel jistgħu jkunu fit-triq u l-kwistjoni ta' assigurazzjoni. Intant fi stqarrija l-General Workers Union tinsisti li bħala l-union rikonoxxuta fl-Arriva trid tkun infurmata dwar il-ħaddiema u ddikjarat li mista taċċetta xejn jekk mhux b'konsultazzjoni magħha. Barra minn hekk il-General Workers Union stqarret li se tagħmel dak kollu possibbli biex tħares l-interessi u l-impjiegi tal-ħaddiema tal-Arriva. Sa dan it-tant il-Union talbet li tiltaqa' mal-Ministru Joe Mizzi b'urġenza biex tiddiskuti s-sitwazzjoni preżenti.